Il-konsulent tal-Prim Ministru Robert Abela ma jara xejn ħażin li l-gvern ta' Joseph Muscat jimpjega mijiet ta' nies li salejlit tal-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2017 baqgħu jiżdiedu. Net News attenda l-konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u ma kkundannax dawn l-ingaġġi biex jinxtraw il-voti mill-Partit Laburista. B'rispett kollu, qed tiduru mas-suġġett, qed tgħidu dwar l-ingaġġ ta' mijiet ta' persuni mill-waste serve u m'intomx tirrispondu d-domanda. Intom tikkundannaw dawn il-ħatrit qabel l-elezzjoni ġenerali? Le għaliex huma bbinati mad-domanda. Inti taqbel li l-Gvern Laburista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali daħħal mijiet ta' ħaddiema mal-waste serve. L-aħħar elezzjoni ġenerali int kellek sitwazzjoni wara l-2013 fejn in-numru ta' impjanti triplika. Ma jiġix xiri ta' voti il-fatt li qed timpjega nies qabel l-elezzjoni ġenerali. Mhux qabel l-elezzjoni ġenerali biss mill-2013 il-qudiem mal-li żdied ix-xogħol żdiedu l-impjiegi. Fl-istess waqt il-kelliema għal Partit Laburista apparentament ma kinux jafu li saret sfida kemm il-darba mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għal dibattitu mal-Prim Ministru Joseph Muscat, iżda l-Prim Ministru baqa' ma aċċettax. Għalfejn s'issa l-isfida minn Dr. Joseph Muscat għadha ma tlaqatx għal dibattitu ma' Adrian Delija? Għalfejn? Ma tkomx tirrispondu għalija di? Perswas li se jiddibatti minn għalfejn ma ċettax. Joseph Muscat rebaħ 9 elezzjonijiet waħda. Jaċċetta li għalfejn ma rridx jaċċetta l-isfida. Għalfejn ma rridx jaċċetta l-isfida? Bla risposta. Sissa, il-Prim Ministru Joseph Muscat għadu ma aċċettax l-isfida tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.